xogħli hu li noħloq sapun artiġjanali li l-bażi tiegħu tkun minn ħxejjex u fjuri li jinkabbar jiena stess. Kif ukoll xi prodotti oħra l-kura personali dejjem li jkunu naturali. Sabiħ tiegħu da xogħlu li nista' nagħmlu hawnhekk stess in kuntatt man-natura. Fil-fatt irranġajna kamra żgħira li jiena nuża bħala workshop u l-għena tiegħi li niġi kmieni filgħodu hawnhekk mal-kelba u sakemm jibda l-proċess li nsaħħan xi ingredjenti nagħmel ftit kafè u nara naqax hemm bżonn isir fl-għalqa. Dejjem indur daqsxejn il-pjanti fejn hemm bżonn xi tisqija jew xi proġett ieħor, kollox bil-pass tiegħu s'intendi. Daw ir-raba li ninsabu fihom ħafna minnu xari. S'intendi meta jkun xari ma jinħadimx b'mod tradizzjonali tipo għal patata, basal u hekk. Fil-fatt aħna nippruvaw ma mmissu xejn minn dan l-ambjent. Għax jinsab fih anke xi pjanti bħal tesqalli, xi orkidee ta' Malta, jinsabu wkoll widnet il-baħar li l-pjanta nazzjonali. Daw ġast kemm noħdulhom ir-ritratti prattikament aħna għax nieħu pjaċir niddokumenta u fl-ima staġun jagħmlu d-dera tagħhom f'dan ix-xari. Min-naħa l-oħra il-ftit uċuħ tar-raba li hawn li jinħadem inħobb inżommhom għal pjanti mediterranji li m'hemmx għalfejn dik il-ħafna tisqija tipo il-ħwawar li huma il-rosemary, il-melissa li hu nanih in-naħal jinsab bil-Malti li hu tajjeb ħafna wkoll għall-pollen tan-naħal. Inħawwel ukoll xi kamomilla, pjuttost anke titla spontanja l-kamomilla, però jiena nuża l-kamomilla li hija tajjeb għad-diġezzjoni tagħna u fl-istess ħin għal prodotti naturali. Imbagħad hemm il-favorita tiegħi li hija l-lavanda, il-lavender. Jiena dil-pjanta dejjem kelli affinazzjoni kbira għaliha, mhux għar-rieħa biss. Hija pjanta aħna nsibuha bħala pjanta però hija herb. Hija herba aromatika, barra minn Malta tintuża wkoll fil-kċina, għaw Malta ma tantx għandna dik il-kultura, però nafuha bħala dik il-pjanta li tintuża ħafna għax tgħin għal calming effect tagħha. Allura nużawha fi prodotti li għandhom x'jaqsmu ma' balms u salves li jintużaw anke għal dik in-naqgħuġieħ ta' ras biex jagħtu soljev. Hija pjanta li għandha rieħa pjaċevoli ħafna għalhekk tintuża wkoll fis-sapun. Insibuha ħafna tradizzjonalment li tintuża fis-sapun.
għamilt punt li kolli speċi differenti ta' lavender, inħobb ħafna li kolli speċi differenti għax għandhom użu differenti wkoll il-lavender, hemm minnu sabiħ ħafna bħala dry flowers biex innixxifhom, hemm minnhom jiġu bellezza fi proġetti żgħar bħala pressed flowers max-xema u vera jagħmlu effett sabiħ. Hemm lavanda oħra li tajba ħafna għall-infusions. Hija lavanda pjuttost il-bad tagħha tkun robusta u tħalli ħafna benefiċċju fiż-żejt meta tiġi infused in a natural way. Bħala infusions tista' tuża il-fjuri bħal kamomilla, tista' tuża il-lavanda, hemm naqaħsib warajhom sintendi għal xi inti mbagħad ħatużhom. Tittoqgħod attenta meta tiġi biex taqta' l-fjura, il-ħin tagħha, ideali mhux kmieni ħafna għax ikun hemm min-nida fuq il-fjura. Allura x'in tiġi biex tnixxifa il-proċess ikollna ħafna moisture. L-aħjar ħin huwa meta il-petali jkunu kollha miftuħin u l-oils tagħha jkunu fil-qawwa tagħhom fix-xemx huwa il-ħin ideali biex taqta' il-fjura. Bħala fjura jekk tkun ix-xejp tagħha twil jew hekk din tiġi magħmula f'bukketti u tiddendel biex tinxef. Hemm fjuri oħrajn li nagħmluhom fuq trays u jinxfu naturali fix-xemx. Dejjem x'in tiġi biex tagħmilhom fiż-żejt tkun ċerta li dawn nixfu kompletament għax tista' titrabba anke xi bakterja fil-vażetti. Bħala oil li tuża hemm selection ta' oil, ngħidulhom il-carrier oils daw. Daw jintużaw biex il-benefiċċji li hemm fil-fjura jiġi transmess f'dan l-oil. Għalhekk tista' tuża olive oil, forsi aktar adattat għal ġisem, nistgħu nużaw l-almond oil li huwa aktar delikat u tajjeb għax-xahar u l-wiċċ. Allura nikkombinaw naqa' il-kompożizzjoni ta' dan il-vażett, ma nagħmluhx ġast biex ikollna fjura ġo żejt. Nkunu ċerti li għattejnihom ftit il fuq. Kultant nixxejkjaw il-vażett ukoll kull jumejn u proċess li jgħidulu il-folk method. M'hemmx użu ta' sħana, m'hemmx użu ta' affarijiet li jaġlu l-proċess, anzi titħallih fuq xkaffa għal tul ta' żmien, tajjeb isu 4-6 ġimgħat biex l-infusion isseħħ kompletament. U wara biex nużaw dan iż-żejt niffiltrawh ġo vażett ieħor. Wara li niffiltrawh dawn nistgħu nagħmlulu label biex inhu l-bażi tiegħu, il-carrier oil li użajt u importanti anke id-data. Dan imbagħad iservi anke sena. M'hemmx ħaġa u jintuża imbagħad fil-prodott finali. Il-metodu li nuża jiena biex nagħmel is-sapun jissejjaħ il-cold process method. Hemm metodi oħra kif isir is-sapun, hemm metodu faċli ieħor
li kollok il-bażi lesta li inti kemm idħollha u tferraħha fil-forma. Tista' f'dan il-metodu iżidilha xi essential oils biex tagħmilha aktar personalizzata jew inkella xi kulur u l-istess issir sapuna wkoll. Hemm metodu ieħor li tintuża sħana biex jintaġġel iktar il-proċess, naġlu iktar il-proċess. Però il-cold process method li għandu li iktar artiġjanali għax inti ħadd tibda ir-riċetta mill-bażi bil-ingredjenti li bażikament huma selection ta' oils u butters li jitħaltu mal-laj li hija sodium hydroxide u bekk jibda il-proċess ta' saponification. Dan il-metodu bħala benefiċċju wkoll tinħoloq il-gliċerina naturali fis-sapuna. Di l-gliċerina importanti ħafna li tagħmilha differenti minn sapuna kummerċjali. Fil-fatt il-gliċerina hija waħda li ngħidula humectant li jżomm il-moisture fil-ġilda. Għalhekk is-sapuna tkun sapuna safe, mild u naturali. U ma tagħmilx ħsara jew tixxotta l-ġilda bħal xi prodott li jkun aggressiv. Barra minn hekk x'ħindi nibdew il-proċess tas-sapuna irridu inwassluha fi stat li s-sapuna tibda taqgħad u tieħu forma aktar kremuża f'dan il-proċess. Trid tinduna f'liema stadju inti tibda żidilha l-affarijiet addizzjonali. Eżempju, l-aħjar li l-ingredjenti l-oħra li żżid ikunu affarijiet naturali bħal essential oil pur, issa dak bil-fors qisu rridu nixtruh għax biex tagħmel l-essential oil inti jrid ikollok ħafna u ħafna fjuri li kważi impossibbli hija ħolma. Meta żżid il-kulur f'sapuna artiġjanali noqogħdu attenti wkoll li ma nużawx kuluri li ġejjin minn kimika biex aħna l-prodott imbagħad inżommuh kemm jista' jkun pur. Biex iżżid u tagħmel xi kulur partikolari tista' jew isir il-kulur mill-essential oil stess bħala proċess jieħu kulur waħdu. Inkella nżidu jew il-qoxra ta' xi ħaxix jew frott, eżempju innixfu l-qoxra tal-larinġa biex jekk dan għamlu xi kulur orange naturali. Inkella nistgħu anke tal-lumi jintuża, jiena eżempju nħobb anke dak l-aħdar naturali nġibu mill-ħaxix. Eżempju l-ispinaċi u ideali. Naqa' proċess fit-tul għax trid tnixxef il-ħaxix u ġibu powder fin. Però ir-riżultat imbagħad ħajkun wieħed anke ta' benefiċċju għax barra li inti akkwistajt il-kulur fis-sapuna tiegħek nafu li l-frott u l-ħaxix ħajżidu l-vitamins fis-sapuna u ħajżidu dawk l-effetti li jħallu il-ġilda soft u naturali.
tagħmel sapuna m'hemmx għalfejn ikollok xi għodda partikolari speċjalizzata. Fil-fatt niftakru li dan xi ħaġa li n-nisa tad-dar qabel kienu jagħmluha huma bħal dik is-sapuna famuża li kienu jagħmlu għal ħwejjeġ. Jiġifieri jekk ħanamluha b'mod artiġjanali s-sapuna ħanibqgħu b'dak il-metodu bażiku propjament. L-aktar li tittoqgħod attenta huma ċertu precautions. Eżempju, meta tiġi biex idħol l-żjud ħatilħaq ċerta temperatura. Allura nużaw ħġieġ li nafu li hu safe għal fuq minn temperatura normali. Nistgħu wkoll anzi importanti nużaw stainless steel mhux aluminium għaliex għax aħna qegħdin nużaw il-laj li hija sodium hydroxide, allura ma rridux li tagħmel chemical reaction ma' tip ta' borom normali li nużaw id-dar. Inżommu kollox safe dak il-mod. Pala protezzjoni huwa ferm importanti meta tiġi li ħatamel it-taħlita tas-sapun. Importanti li tieħu ċertu steps, waħda minnhom li tuża l-ingwanti li jkollok flok li jagħtilek idejk kompletament għax tista' tagħmel chemical burns fuq idejk. Ħaġa oħra wkoll aħjar nilbsu nuċċali għax jekk inti ħatqabbad il-blender jew hekk ma tridx li jittir xi ħaġa f'għajnek. Daisy! Come, sit. Brava. Jien minn kont żgħira dejjem trabbejt fl-għelieqi. Ħin ħafna twil qattajtu ma' ommi u missieri li jaħdmu r-raba u l-għena tiegħi minn dejjem kienet li niġbor oġġetti li nara interessanti bħal xi ġebla żgħira jew inkella prodotti li jkunu nixfu bħal fjura li tieħu forma daqsxejn mhux tas-soltu. U l-idea tiegħi dejjem kienet li noħloq xi ħaġa bidejja minn dawn l-affarijiet li jiena nippikja minn natura. Iżjed il-qudiem sawwart il-ħajra kreattiva billi attendejt l-School of Arts fejn tħarriġ taħt is-Sinjura Micallef Grimaud u konna nieħdu sem dak iż-żmien ħafna f'dawn il-contest qasam ta' wirjiet ngħidlu jiena Sant-Anton u hekk. Imbagħad għamilt żmien naħdem nirranġa l-fjuri wkoll u mal-pjanti. Minn hemmhekk isni tħajjart nieħu courses bħal beauty therapist u għamilt żmien naħdem hekk ukoll. Imma l-ispeċjalizzazzjoni tiegħi kienet dejjem f'trattamenti holistiċi fejn jintużaw ukoll iżjud naturali u prodotti li jagħtu benefiċċju l-ġilda, mhux ġast trattament ta' beauty. Minn hemmhekk bdejt isni nipprova nagħmel xi żjud jiena id-dar u hekk. Dal-aħħar snin ħadd żvolta oħra dħalt ħafna fil-herbalism, joġobni wisq li inti ikollok dik il-bażi u ftit knowledge tal-benefiċċju ta' dak li qiegħda tuża. U bil-herbalism stess isni ma nadattax okej għal skop mediku, ma nittrattax ġifieri persuni jew hekk, però applikajtu imbagħad għal prodotti li nagħmel jien stess. Tidħol eżempju x'inhu tajjeb li tuża f'tip ta' ġilda jew inkella x'benefiċċju għandha dik it-tip ta' pjanta. U hekk isni tħajjar napplikah fuq is-sapun u prodotti oħra bħal balms u salves.
Meta s-sapuna ferrajnija fil-forma, din nistgħu nattuha idealment biex nikrejaw dak l-ambjent li jibda l-proċess ta' gelling ngħidulu. Il-taħlita tibda taqgħad u l-kulur jiġi iktar vibranti meta aħna nħalluha magħluqa u mottija. Dan idum jisu għal jumejn, idealment inħalluha jumejn, ħalli taqgħad mhux ħażin. Imbagħad wara ħanaqalgħu is-sapuna mill-forma, noqogħdu attenti għax f'dan l-istadju s-sapuna ma tkunx għadha għaqdet kompletament. Is-sapuna tkun għadha fil-proċess tagħha. Fil-fatt il-konsistenza tagħha tkun għadha bħal ta' ġobon meta taqtaw frisk. Tittoqgħod attenta. Lajnija mill-forma u ħaniġu biex naqtawha. Dan huwa wieħed mill-momenti sbieħ fejn inti di kaxxa magħluqa ħataqta' s-sapuna u ħatara speċjalment jekk għamilt xi disinn jew pruvajt tikkrea xi ħaġa ġdida. Ħanamluha fuq xkaffa b'daqsxejn spazju bejn sapuna oħra ħalli tgħaddi l-arja. U jibda il-proċess ta' tqejjid, ngħidulu bil-Malti, tqejjid ikun il-curing process. Di għandha bżonn bej 4 u 6 ġimgħat f'dan il-proċess. Fil-fatt, jekk inħalluha aktar huwa aħjar. Għaliex? Għax is-sapuna trid tiġi waħda konsistenti li ħażżomm il-forma tagħha anke jekk ħatkun kuntatt mal-ilma kontinwu. Jiġri waqt il-proċess ta' curing ikompli jsir il-proċess ta' sapunification. Is-sapuna fil-fatt jekk aħna nieħdu l-ħin u niżnuha kultant insibu li l-weight tagħha jibda nieżel. Għaliex? Għax l-ilma żejjed, il-moisture żejjed li hemm fis-sapuna jibda jevapora. U s-sapuna tiġi aktar solid mingħajr dak il-moisture żejjed biex inti sservik aktar. Barra mill-fjuri li nkabru hawnhekk aħna għandna proġett li nżommu wkoll in-naħal li jinsabu fil-kaxxi hawnhekk. Tidħol l-għajnuna tar-raġel tiegħi wkoll ma nagħmlux waħdi ngħid il-verità. Bħala rutina trid toqgħod attenta wkoll u tagħmel spezzjonijiet kull meta jkun hemm bżonn. Dan biex tkun ċerta li l-hives huma b'saħħithom, m'hemmx preżenza ta' mart. Tiċċekkja wkoll il-trays kif ikunu din jintlew, jekk hemm bżonn niżżidilhom is-supers ngħidulhom aħna li huma trays extra biex huma jaħdmu fuqhom u jintlew bil-għasel. Malta nqassmu l-ġbir tal-għasel qisu fi staġuni. Da jiddependi minn fuq ix ikun qed jiekol in-naħal. Jekk hu żmien li jiekol fuq il-ħarrub naħsdu imbagħad għasel li jkun daqsxejn skur ukoll. Fl-istaġun tar-rebbija in-naħal ikun fl-element tiegħu għax ikun hawn flora differenti, fil-fatt ngħidulu multiflora l-għasel li jinqata' dak iż-żmien. Hawnhekk hawn il-vantaġġ ukoll li jsib ħafna satar fuq il-wied li jikber selvaġġ, allura fis-sajf ikun hemm dak is-sors ta' ikel addizzjonali fejn is-soltu ma jkunx hawn fjuri li jitkabru mħabba li jkollhom bżonn jissaqqew fis-sajf fit-tul. Nieħdu wkoll ix-xema min-naħal. Ix-xema nużawha fil-prodotti li nagħmel jiena stess, huwa ingredjent bażiku barra li jgħaqqad il-prodott u jagħmlu solidu. Ix-xema
għandha ħafna benefiċċji għall-ġilda. Hija tajba għall-ġilda xotta, tirristora il-moisture fil-ġilda x'tikkrea bħal barrier fuq il-ġilda li tissiġilla il-moisture. Għalhekk kemm l-għasel u kemm ix-xema insibuhom ħafna fi prodotti għal ġilda matura jew inkella ġilda li għandha bżonn dak in-nutrient nieqes. Meta toħloq sapuna, tista' tkun kreattiva u artistika kemm trid. Tista' tagħmel ħafna diżinni u kuluri, però jiena inħobb nibbaża r-riċetti tiegħi u s-sapun fuq dawk lokali. Inħobb nuża prodotti li nkun naf minn fejn ġejjin bħal ħalib tal-mos, l-għasel sintendi minn tagħna u wkoll li għamilt edha l-qalbi ħafna hija s-sapuna mill-bajtar tax-xewk. Nieħu l-ispirazzjoni tiegħi mill-botanika bażikament. Ma nħobbx nellabora ħafna biex tolqot lajn biss. Għalija l-aħjar li jkollok sapuna li ikollha l-prodotti ikunu aimed għal ċertu ġilda, eżempju l-ħalib tal-mos fih il-lactic acid li jagħmel tajjeb għal dead skin cells, għandek l-għasel, għandek ix-xema tan-naħal. Kif ukoll imbagħad tista' ddaħħal biex tagħtinqa kulur imma tibqa' fuq in-natural, in-natural clays. Hemm clays li jagħtu kulur ħamrani, hemm clays li jagħtu kulur aħdar, però l-isbaħ li nara li nżommhom bbażati fuq il-fjuri u l-essenza tal-fjuri. Il-formula tas-sapuna li nuża jiena, ir-riċetta bażika, wasalt għalija jiena. Dan peress li tipprova wkoll wara ċertu żmien. Inti jrid ikollok combination ta' oils, jrid ikollok hard oils u soft oils. Meta tagħmel iċ-choice tal-oils tiegħek tara li jkollhom values differenti u għalhekk irid ikollok combination tajba. Għax hemm oils li joffru cleansing tajba. Hemm oils oħrajn li huma conditioning u oils ukoll li huma nourishing. Għalhekk l-aħjar mhux tibbaża r-riċetta fuq value wieħed li jkollok combination ta' daw il-values biex inti toħloq sapuna li tajba u li hija fl-istess ħin ta' benefiċċju għall-ġilda. Meta kont sodisfatta minn din ir-riċetta, jiena batta wkoll f'laboratorju fl-Ewropa biex tiġi ttestjata u ċċertifikata li hija safe u mild. Fil-fatt ir-riċetta ġabet is-CPSR u bekk ikolli moħħi mistrieħ li hija sapuna tajba, sapuna li hija safe għall-użu. Jiena meta jasal dak l-aspett ta' packaging tal-prodott inħaddan il-filosofija ta' no plastic. Nemmnu fija ħafna, aħna peress li qegħdin f'ambjent hawnhekk fuq wiet naturali, jikbru ħafna pjanti endemiċi u indiġeni li nippruvaw kemm jista' jkun ma nagħmlux impatt fuq l-ambjent billi nikkreaw aktar waste. Allura anke recycled material jidħol ħafna. Barra minn hekk waħda li nemmnu ħafna fija hija li ma nużawx pestiċida. Barra l-impatt li jagħmel fuq l-ilma tal-pjan il-bex, aħna ma rridux li nkeċċu jew nagħmlu ħsara il-pollinators li jiġu jżuru l-fjuri tagħna. Bħal naħal, il-frifet, in-nannakola, tistaġeb kemm jiġu aktar u jagħmlu ġid. Daw parti kbira mill-ekosistema tagħna, daw l-insetti u ma rridux li nagħmlu ħsara lilhom.
naqblu mal-idea li jikbru il-fjuri slavaċ u fejn ma jkunx hemm bżonn li aħna naħdmu ir-raba, daw nħalluhom jikbru liberament. Jien għalija daw mhux ħaxix selvaġġ ma pjuttost fjuri li jikbru spontanji. Fjuri li għalina hija għajnuna wkoll għaliex huwa sors primarju tal-ikel għan-naħal. Bekk ikonna daqsxejn full cycle bħal speċi, konna l-impollination li tmur fuq il-fjura, fuq xi ħaxix li qed jikber, in-naħal ikun qed jieħu s-sors ta' ikel, dan jagħmel l-għasel, aħna sintendi nagħmlu l-affarijiet magħmulin mill-għasel tan-naħal pur fil-prodotti tagħna, għalhekk narawh li huwa ta' benefiċċju kbir li ma nużawx il-pestiċida fuq kollox. Li nagħmel dan ix-xogħol għalija huwa żvog kreattiv, imma mhux hekk biss. In-natura talmek tikber fuq livell personali wkoll. In-natura talmek timxi bil-pass tagħha, għalhekk talmek il-paċenzja wkoll. Dan inti tippjana imma fuq kollox in-natura tikmanda. Talmek tkun kuntent ukoll għax inti tittapprezza u tkun kuntent bir-riżultat li jittik. Fuq kollox fl-aħħar tal-ġurnata li nista' ngħidu li tkun kuntenta.